Bonġu tfal, għandna storja għalikom oħra llum. Ara x'għandi f'idejja jiena. Strawberry. Għandna frawla u hamburger. Bejn daw iż-żewġ tipi. Kont se nistaqsikom bejn dawn iż-żewġ tipi ta' ikel. Liema minnhom taħsbu li hija tajba għas-saħħa? Strawberry. Il-frawla bħal frott ieħor huwa tajjeb illi nieklu l-frott għax il-frott huwa tajjeb għas-saħħa. Imma f'dilid għandi jien il-hamburger tajjeb li nieklu ħafna minn dawn. Le, għax mhux ikel tajjeb għas-saħħa u veru. Għalfejn taħsbu li ġib dawn iż-żewġ tipi ta' ikel jiena? Għaxan dik tas-saħħa mhux tas-saħħa. Naħseb għandi xi ktieb relatat mal-ikel tajt jiena ikel tajjeb għas-saħħa u ikel mhux daqstant tajjeb għas-saħħa. Ejja ħanaraw daqsxejn. Mela, jiena dawa issa ħanamilhom ħdejja, Ġulja Lynn u Audrey, f'idejhom issa jażlu bliema se jaqilbu l-paġna hux bil-frawla jew bil-hamburger. Però ħanibdew pass pass. Ejja ħanħarsu daqsxejn lejn il-ktieb. X'qegħdin naraw hawnhekk fil-faċċata tal-ktieb? Pizu. Għandna isem Pizu. Taħsbu li Pizu huwa xi ħadd milli għandna fil-faċċata tal-ktieb? Is-serb tajt. Sa naraw. Infatti, it-titlu tal-ktieb huwa L-istorja ta' Pizu. L-istorja ta' Pizu. Issa naraw daqsxejn u x'dan Pizu mela? X'qegħdin naraw? X'qegħdin naraw? Ma dan il-ktib ta' Ġulja. Alright, tajjeb. X'qegħdin naraw hawnhekk fil-faċċata? Ikel, ħafna ikel. Ħafna ikel. Hawnhekk għandna X'qegħdin taraw? Huwa ikel sustanzjuż, huwa ikel tajjeb għas-saħħa dan li għandu qudiemu dan is-serb. Ara għandna tliet affarijiet, tliet porzjonijiet differenti. Fuq dan ta' hawnhekk x'qegħdin naraw fuqu? Korbotti ta' dan, ħaxix u pew. Għandna jisu brunġiel, għandna xi bżar hawnhekk ara. Mela hawnhekk għandna platt. Għandha bżar aħmar. Hawnhekk mela għandna platt mimli bil-ħaxix, affarijiet tal-ħaxix. Fil-platt tan-nofs x'qegħdin naraw? Tiġis, bajda, ħut, Xi biċċa laħam hemmhekk. ftit ġobun. Għandna ikel ieħor. Taqra laħam, ħut. Isu ġobon jisu kif għanti n-nodri hemm min ixċerta ta' imma hekk jisu. Għandna ikel hemmhekk sustanzjuż jew le. Tajjeb għas-saħħa wkoll tajjeb illi nieklu minn dawn l-affarijiet. U fil-qoffa mbagħad għandna frott. Hawnhekk tuffiħa, banana, eneb, Lanġas u wixu. anġaxa, Għandna frott mela għandna varjazzjoni. għandna grapes u L-eneb iva għandna tuffiħa aħdar u aħmar. għandna tuffiħa oħra green u red. Tajjeb ferm mela hemmhekk. Għandna ma nafux. Għandna ikel sustanzjuż, ikel li jagħmel parti minn dieta bilanċjata. Tajjeb. Taħsbu li dan is-serb iħobbu dan l-ikel. Hekk jidher hux, ara ħadd iħares lejn l-ikel u qisu jixtieq jieklu. Issa li ħarisna lejn quddiem, ħanħarsu daqsxejn fuq wara. Ħajsetta. Għaliex fuq wara għandna l-ħarsetta. Pizu jiekol ikel mhux tajjeb għas-saħħa u ma jagħmilx eżerċizzju. Bekk dejjem jaqta' nifsu u jħossu waħdu. Iżda fil-ħajja qatt mu tard biex ninbidlu għall-aħjar. X'taħsbu? Dan ma jnux ma l-ewwel din jitħu qabel. Vera, araw daqsxejn. Mhux qed jitaqbi. L-asfur qed jitkellem u rajilna l-ħarsetta infatti jaraw dan il-kliem ħireġ minn ħalq l-asfur. Fil-waqt li l-annimali l-oħra kif għantinna. Mhix ħaġa sabiħa li nitku bħadd ieħor.
Mhix ħaġa sabiħa. Jagħmel għal-oma dan, jissew għajkoj dembu. Qegħdin jitku l-annimali. B'min taħsbu li qegħdin jitku? Bis-serb, miskejn. Għedin jitku il-tigwa, il-ġiraffa, il-jum, u l-lomfan, u il-ħipo. Ipopotamu. Qegħdin jitku bis-serb. Tridux naraw. Dan mhux qed jitqa'. Dak leda. Dan jgħid il-ħajsetta. Għalinna l-ħarsetta. Tridux naraw daqsxejn. Mhux jitħaq. Ejja naraw. Ejja naraw daqsxejn biex qegħdin jitku daw jew min qegħdin jitku. Nasab l-serb. Issa naraw, ħalli nibdew naqraw. Mela, li ma ħatażel Adrian inti? Adrian ħatażel il-frawla. Inħallu l-hamburger fidejk, mela. Mhux għax hija tajba s-saħħa, imma ħanaħħu nużawha xorta biex inkunu nistgħu inqalbu l-ktieb. Min reġgħanna u fuq żgħir. L-asfur. L-istess asfur li kien fuq wara qed jaqranna l-ħarsetta se jkun qiegħed jirrakkontalna l-istorja tajjeb. Mela hu jitkellem dan l-asfur. Hello tfal, jiena Rixu u din hija l-istorja tal-ħabib tiegħi Pizu. U qiegħed hemmhekk. Mela x'ħajamel dan Rixu? Ħajejdilna l-istorja ta' Pizu. Ta' Pizu. Għandna ħafna affarijiet. Għandna zokk ta' siġra kbir. Eżattu, jiena dak għadni kemm rajtu dak il-kliem, dak huwa l-kliem illi għalinna Rixu l-asfur biex jintroduċina mal-karattru ta' din l-istorja. Kif jidher għalikom dan is-serb hawnhekk? Kif jidher? X'onu xieħ tajt. Mhux ferħan. ħanaraw li għaliex. Pizu, serb kbir, u jħobb jiekol ħafna l-ħelu. Lena tiegħu jintelaq fuq il-ħaxix jilaq ix-xemx. Kien iħossu dejjem waħdu mingħajr ħbieb. Iva raw daqsxejn, x'kien iħobb jiekol dan? Ħafna ħelu, dak tajjeb għas-saħħa. Le, ma nistgħux niklu ħafna minnu l-ħelu bħal hamburger. Bħal hawnhekk, bħal l-ewwel paġna li kellna. Iva, għandna ħafna fjuri, għandna ambjent sabiħ. Hawnhekk għandna waħda, hawnhekk tlieta. Għandna ambjent sabiħ hawnhekk fejn joqgħod dan is-serb. Naħseb il-asfur ħajġib l-istampi kollha. Ħajkun qed jitkellem l-asfur f'kull stampa, f'kull paġna. U jidħol jadan. Ħanaraw mela u x'hekk ħajjiġri. Taħsbu li huwa mdejja imma minħabba it-tip ta' ħajja li jgħix li jiekol ħafna ħelu. Naħseb jien taffettwa xi naqra illi ma jikolx ikel sustanzjuż m'għandux dieta bilanċjata. Darba waħda morna nimxu fil-kampanja imma bil-kemm felaħ jimxi. Beda jaqta' nifsu għax kien tassew oħxon. Kollu torta l-ikel li tiekol u nqas ta' eżerċizzju. Qedlu jien. Jaf minn fejn x'inhi ir-raġuni għal fejn qed jaqta' nifsu Rixu mela. Għax oħxon ma jagħmilx eżerċizzju u ma jikolx ikel tajjeb għas-saħħa. Mela Rixu induna il għaliex qed jaqta' nifsu dan is-serb Pizu. Issa ma jimpurtax minn imissu. Kilmin għandna hawnhekk. Il-kokka. Għandna l-kokka. Il-kokka intelligenti u dejjem toħroġ b'xi waħda tajba. Ħanaraw daqsxejn biex ħirġa il-kokka hawnhekk. Sakemm jasal, kont noqgħod intir fuq rasu. Fit-triq iltqajna makina l-kokka. Malajr għamlu ħbieb
Kina u Pizu, isa. Għandu ħabib hawnhekk mela Pizu, għandu lil kokka bħala ħabiba tiegħu. Pizu kien ejja jimxi u kellu ħafna qaċċ. Kina stednitna għall-ikel. Jien u Pizu ħadna gost ħafna. Stajna nistrieħu u nbillu ftit griżmejna. Mela se jagħmlu, Pizu u Rixu? Ant min sejrin? Għand il-kokka Kina. Sejrin għand il-kokka. U għaliex sejrin għand il-kokka se jagħmlu hemmhekk? Jaħsu snin. Jiklu xi ħaġa u se jixorbu xi ħaġa għaliex huma għajjenin, mod speċjali Pizu għax kien qata' nifsu. X'taħsbu li qed issajjar il-kokka? Xi soppa tajt? Tħobbu għas-soppa intom? U Drien tħobbu għas-soppa? Il-flawla bħalmet iżżomm inti. Ħanaraw daqsxejn qed issajjar il-kokka. Kina bdiet issajjar borma minestra mimlija ħaxix. Pizu qalilna li s-soltu ma kienx jikol ikel tajjeb għas-saħħa, imma xtaq jibdel id-dieta tiegħu. Isa. Almenu irid jinbidel Pizu. Mela biex jinbidel, x'taħsbu? Irid ikompli jikol ħafna ħelu? Le, mela dik irid jagħmel mezz kif jibdilha dik il-ħaġa. Ħanaraw daqsxejn. Mil-kċina ta' Kina bdiet ġejja rieħa taqsamlek qalbek. Pizu fetaħ l-aptit. Il-ħaxix u l-frott xorta kien se jieħu gost jikolhom. Fl-istess ħin kien se jagħmel ġid għal saħħtu. Sab affarijiet tajbin għas-saħħa u tajbin fit-toma mela. Iva, il-ħaxix u l-frott huma xorta tajbin. Fit-toma mela tajjeb li nikluhom ħafna. Araw daqsxejn, naraw daqsxejn xi kela għandna hawnhekk. F'din il-paġna. Għandna banana, frawla, tuffiħa, oranġa. U għandna frawli bħal. Għandna hawnhekk jisa xi kaboċċa u xi pastarda. Jew ħassa. Għandna biċċa laħam hawnhekk. U għandna lemon. Għandna lumija. Għandna naqra ħaxix hemmhekk. Għandna ħafna ħaxix. Għandna frutta ħaxix. Qed jieħu gost Pizu tajt. Hekk jidher għalkemm mhux ħellu, però xorta qed jieħu gost jarah dal-ikel, xorta huwa tajjeb. Taħseb li ħajjieħu gost jikollha din il-minestra? Ħanaraw ix tajba ta'. Kemm tidher tajba Kina. Prosit xi tfuħ. Għalila, x'ħin kellu bil-plat qudiemhom? Qed jieħu gost Pizu. Weġbitu Kina. Cool, ħatara kif toġbok. Taħsbu li ħajbidilha ħajtu? Naħseb ħajbidilha jiena la qiegħda toġbu l-minestra, naħseb ħajjiskopri li l-ħaxix huwa tajjeb u l-ikel sustanzjuż huwa tajjeb għalina. Wara l-minestra kielu tuffiħa bħala deżerta. Pizu kellu iktar ġuħ. Kina ndunatu qaltlu, jekk tixtieq tonqos fil-pis, trid tnaqqas mill-ħelu u l-ikel żejjed. X'parir tagħtu Kina mela? Biex tikol ħelu is-sejjed. Ma jikolx iż-żejjed, naqqas mill-ikel żejjed. Jieħu l-porzjon tiegħu u daqshekk, ma jesaġerax, ma jikolx iżjed biex bekk huwa jkun jista' jnaqqas mill-pis u ma jibqax oħxon u ma jibqax jaqta' nifsu. Lami, għax qed naraw, kif qed naraw il-Pizu hawn. Għajjieni sumdejja.
Pizu nduna kemm rid jagħmel sagrifiċċju biex jonqos fil-pis ħalli jkun b'saħħtu. Huwa faċli fl-aħħar mill-aħħar, Le, irid jagħmel naqra tal-isports. Irid jagħmel naqra eżerċizzju, irid jieħu id-dieta tiegħu, irid jagħmel naqra affarijiet mhux ħażin, imma m'għandux għalfejn jaqta' qalbu mhux vera. Jista' jagħmilhom dawn l-affarijiet. Araw hawnhekk qed jibki naħseb qed jirrealizza jiena li għandu naqata biċċa xogħol qudiemu. Ma jaqbillu jagħmilha hux naħseb. L-annimali l-oħra bdew jitku bih. Pizu ma ħax gost għax il-ħbib jgħinuk mhux jitku bik. X'taħsbu? Huma ħbib tiegħu daw jekk qed jitqu bih. Le hux. Il-ħbieb ma jgħodux jitku bik imma jgħinuk. Kif taħsbu li qed iħossu hawnhekk Pizu meta jara law dawn l-annimali l-oħra jitku bih? Ferħan jew imdejjaq? Imdejjaq, hux iddispjaċut ma jixtieqx illi daw is-suppost ħbieb tiegħu jagħmlulu hekk. Mhux qed naraw, tjurina ħalqu Pizu. X'għandu? Għandu snienu maħmuġin u jekk mhux imħassrin ukoll. Għaliex taħsbu li għandu snienu f'dal istat? Għazat ma jaħsel snienu. Ma jaħsil snienu xi ħobb jiekol? Ħelu. Għadu għasnienu u xil-ħelu ma jagħmlilhomx tajjeb. Pizu, jien se ngħinek biex tiekol bil-qis. Qedlu. Bil-ħelu li tiekol, anke snienek qed jitħassrulek. Nixtieq nibda nagħmel ftit eżerċizzju wkoll. Qalli Pizu. X'taħsbu determinat Pizu li jbiddel ħajtu? Jixtieq ibiddel ħajtu, jixtieq. Jaf li għandu x-xogħol qudiemu imma jixtieq jinbidel. U hekk ġara. Pizu beda jiekol ikel bnin u jilgħab il-futbol mal-annimali. Pizu naqas fil-pis u ma baqax jaqta' nifsu meta jimxi jew jilgħab. Qegħdin taraw naqra differenza f'Pizu hawnhekk u Pizu hawnhekk. Kif jidheraw Pizu issa? Mela hawnhekk ferħan u għaw imdejja. U kif qed taraw id-dera tiegħu intom? M'għandux oħxon hawnhekk naqas arawh. Sar iktar irqiq, għaliex taħsbu li sar iktar irqiq issa? Għax meċi jkun ħelu. Meċi jkun ħelu. U qed jagħmel l-eżerċizzju wkoll ara. Min jaf? Il-ħbieb hawnhekk issa qegħdin jitku bih. Le, qegħdin jilagħbu miegħu issa, Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar. Igwadanja Pizu mhux talli igwadanja saħħtu għaliex issa qed iħossu aħjar fid-dera u anke f'saħħtu. Imma wkoll għandu l-ħbieb mela araw kemm gwadanja minn din il-bidla li għamel f'ħajtu. Min għandna hawnhekk fl-aħħar paġna. Għandna l-kokka rġajna u reġa' għandna l-narratur tagħna fl-aħħar mill-aħħar kien. L-asfur ir-rixu. U araw x'ħajajdilna. Jisimgħuni tfal, kulu bil-qis, ikel bnin u sustanzjuż bħal Pizu biex tkunu dejjem b'saħħitkom u tgħixu ferħanin. Taqblu ma rixu intom qed jagħtina parir tajjeb. Hekk jisuhux. Tajjeb, oġobkom dan il-ktieb. Bħal dejjem tfal infakkarkom li dawn l-istejjer huma miġjuba lilkom mill-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi u l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Issa għalikom għandna logħba. Mela ħanitlobkom jiena sa dan it-tantifa nilħuhom minn idejkom il-frawla u l-burger ħalli nkunu nistgħu naraw daqsxejn
kif se nilagħbu din il-logħba. Ħalli nispjega. Ħafna minnkom din il-logħba tafuha, imma forsi tafuha bl-Ingliż. Simple Simon Says. Issa aħna ħanamluha. Pizu qal jekk l-ordni li jagħtina Pizu qabilha ikun hemm miktub Pizu qal u l-ordni, x'ħan nagħmlu l-ordni nagħmluha jew le? Iva. Però jekk ma jkunx hemm Pizu qal qabel din l-ordni dan il-kmand, se nagħmluha l-azzjoni. Tajjeb. Ma jkun ġara xejn għax aħna qegħdin nilagħbu. Jiġifieri lilkom nistedinkom biex tqumu bil-wieqfa u magħna tkunu tistgħu tilagħbu din il-logħba. Tajjeb, mela. Għandna squ daqsxejn daw hawnhekk ara. Tajjeb, mela. Noqogħdu daqsxejn ma' dan il-ġenb bħalissa. Mela. Attenti, attenti għall-istruzzjonijiet, isimgħuni tajjeb. Pizu qal imxu fil-ġenb. Tajjeb. Iġru fl-istess post. Bravi. Intom bravi wkoll. Pizu qal iġru. Pizu qal aqbżu b'ħażrinċ. Bravi. Imxu. Bravi. Aqbżu. Bravi daw. Pizu qal aqbżu fuq siq waħda. Bravi. Aqbżu b'ħażrinċ. Bravi. Pizu qal missi swaba ta' saqajk. U bdew il-Pizu, bravi. Pizu qal imxu bħall-ors. Tajjeb, bravi dal-orsijiet, u bdew il-Pizu. Pizu qal imxu. Imxu għalikom, Isa. Tajjeb. Iftħu għalqu saqajkom. Tajjeb, ma tċaqalqux. Pizu qal aqbżu. Imxu fil-ġenb. Ċaqalqux, tajjeb, intom x'għamiltu? Iġru. Pizu qal iġru fl-istess post. Aqbżu fuq siq waħda. Ħafna. Imxu bħall-ors. Bravi, għedin attenti, għedin attenti, intom ukoll. Pizu qal, iftħu għalqu saqajkom. Pizu qal, ċabċbu. Bravi, u għek ġejna fit-tmiem ta' storja oħra permezz ta' din il-logħba. Nispera li ħadtu gost tilagħbu magħna u tistgħu tkomplu tilagħbuha. Ftakru, jekk hemm il-kmand, jekk hemm Pizu qal qabel, l-azzjoni tagħmluha, imma jekk m'hemmx Pizu qal, tridu tibqgħu weqfin u ma tiċċaqalqux. Tajjeb, ħalli bekk ma titilfux u tirbħu dejjem. Tajjeb, mela nagħlqu bħas-soltu aħna. Tnejn, wieħed, il-qalb tal-ġenb.
bravi. Saħħa, Narawkom ċaw. darbohra. Nisimgħu storja oħra. Saħħa, ċaw. Nisimgħu storja oħra. Ċaw, sat-tfal. Grazzi, ciao, thank you.